Salvajna l-ħajjiet f'ħidma li tmur lil mill-obbligazzjonijiet tagħna bħala stat u gburi b'dak kollu li għamilna, hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela waqt ix-xhieda tiegħu fil-qorti fil-kawża li fetħet l-Aqda Repubblika kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta Jeffrey Kurmi sabiex jiddaħħlu madwar 50 immigrant f'pajjiżna. Il-każ imur lura għal April ta' sena ilu, hekk kif dawn l-immigranti ma ddaħlux f'pajjiżna minħabba l-imxija. Il-Prim Ministru fakkar kif il-port f'pajjiżna dak iż-żmien kien magħluq fuq ordni tas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika. L-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paul Burch Olivier staqsa dwar l-irwol tal-Prim Ministru f'dan il-każ. Bil-Prim Ministru qal li f'dan il-każ ma kellu l-ebda rwol dirett. Dr. Abela spjega kif il-Brigadier kien għamel kuntatt mal-uffiċċju tiegħu u qal li kienu qed jaqsmu aktar dajes milli l-Armata kellha bastimenti tal-baħar li fil-kundizzjonijiet tal-baħar f'dak iż-żmien setgħu jagħmlu l-operazzjonijiet bihom. Preferenza l-użu ta' bastimenti privati, il-Prim Ministru qal li din hija xi ħaġa li tiġri b'mod regolari u permissibbli. Il-Prim Ministru semma l-għajnuna umanitarja lill gvern Malti tal-Libja fosthom intbagħtet merkanzija ta' 30 tunnellata ta' ikel u xorb. Dr. Abela qal kif huwa bħala Prim Ministru ma kellu l-ebda involviment għaliex kienet il-liġi li tagħti kull direzzjoni fl-operazzjonijiet fuq il-baħar. Stqarr li dak iż-żmien l-informazzjoni li kellu l-Istat kienet li kien hemm 800,000 immigrant lest biex jitlaq mixtut Libiċi. Iżda Paul Burch Olivier ripetutament għamel l-istess mistoqsija dwar l-involviment tal-Prim Ministru fil-każ, tant li dan kellu jinnutaħ ukoll imħallef. Wara talba li għamel l-Avukat Burch Olivier biex il-Prim Ministru jesebixxi dak li xied fl-inkjesta, ftit tal-minuti wara l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spiċċa jikkwota mill-istess xhieda tal-Prim Ministru fl-inkjesta. Dan il-punt li send bissima fuq fom dawk preżenti fl-awla. Kien l-istess Paul Burch Olivier li talab biex jixed il-Prim Ministru wara seduta f'April li għadda li fiha spiċċa jitmasħan tant li wara li sabbat fuq il-podium spiċċa weġġa' idejh.